Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier tagħna l-aktar ħanin u l-aktar twajjeb, inti tħobbna b'imħabba bla qies. Għenna ħalli niftħu qalbna bera ħalli mħabba tiegħek. Għenna ħalli niftħu moħħna biex nisimgħu u nilqgħu il-kelma tiegħek. Il-kelma tiegħek li tagħti l-ħajja. Il-kelma tiegħek li hija Ġesu ibnek li inti tajtu għalina l-koll. Il-kelma tiegħek li hija messaġġ ta' mħabba li tibdlilna ħajjitna u tagħmilna vera wliedek, vera aħwa ta' xulxejn. Il-kelma tiegħek li tagħtina il-ħajja vera. Dik il-ħajja li inti tixtieq minna. Dik il-ħajja li inti tajtna u li tridna ngħixuha il-jiem kollha ta' ħajjitna. Għenna Missier ħanina tina l-grazzja tiegħek itfa' fuqna l-Ispirtu tiegħek biex dan ir-Randan ikun ta' bilħaq żmien ta' grazzja li jressaqna dejjem aktar lejn ibnek li għamilna dejjem aktar nixbħu lilu. Bi Kristu siedna. Amen. Jekk tiftakru eżisħuti fl-ewwel żewġ riflessjonijiet li qsamna flimkien l-erba' l-għadditu ta' qabel, tkellemna u xek bdejna is-suġġett tagħna bil-ħajja ta' wieħed żagħżugħ, anzi adolescent, Carlo Acutis, li kilmu lej irrejt bħala għada xahar jiġi ddikjarat qaddejs fi Pjazza San Pietru. Jekk tiftakru għedna li Carlo Acutis minkejja li ma ġiex minn familja reliġjuża, minkejja li l-ġenituri tiegħu qatt ma sfurzawh la biex imur knisja u laqqas affarijiet oħra reliġjużi, Carlo kien tfajjel li resaq lejn il-mulejsa minn tfulitu, li hu stess xtaq jirċievi l-ewwel tqarbina. Li l-ewwel tqarbina kienet għalih mument speċjali ħafna fil-ħajja. Li resqitu lejn Ġesu, li laqqetu ma' Ġesu, fejn Ġesu sar kollox għalih, kollox għalih. Infatti l-ewwel ħsieb tagħna 15 ilu tkellemna fuq l-Ewkaristija laqa mal-akbar ħabib. Eżisħuti, laqa mal-akbar ħabib, anzi mhux laqa. L-Ewkaristija l-mod li bih aħna nistgħu nsiru ħaġa waħda ma' Ġesu. Mhix ċajta, ħaġa waħda ma' Ġesu. Imbagħad komplejna ġimgħa ilu billi tkellemna li Carlo Acutis l-Ewkaristija ma kienitx għalih biss iċ-ċelebrazzjoni ta' bejn l-erba' ħitan tal-Knisja, ma Carlo Acutis fil-ħajja tiegħu ta' kuljum għaraf jgħixha l-Ewkaristija, mhux jiċċelebra biss, iżda jgħixha. U dan għamlu bl-imħabba tiegħu lejn min kien qed ibati, lejn tfal u żgħażagħ oħrajn li kellhom problemi fil-familji, lejn tfal u żgħażagħ li kellhom xi diżabilità. Kien ukoll joffri servizz ta' volontarjat ma' dawk il-persuni li m'għandhomx saqa fuq rashom, mal-foqra. Allura għal Carlo Acutis kif suppost tkun għalina, l-Ewkaristija kienet ukoll mhux biss laqa ma' Ġesu, imma stejl ta' ħajja minn l-imħabba. L-Ewkaristija kienet għalih mod li bih wieħed jgħix. L-Ewkaristija sarrafa fl-imħabba tiegħu ta' kuljum eżisħuti. Però mhux daqshekk biss. Baqa' tielet pass. U l-aktar wieħed tal-għaġeb fl-opinjoni tiegħi. Carlo Acutis għadu żagħżugħ, għadu adolescent nistgħu ngħixu anzi fuq l-għadba taż-żożija jimrad b'marda terminali, lukemja. U din il-marda mhux tal-li ma jiddisprax, jew tal-li ma jirribellax kontra Alla, tal-li din il-marda jgħixha bħala missjoni, ħada bħala mezz kif iżjed jista' jwassal lil Ġesu lid-dinja, kif il-faġġar eżisħuti ta' illum mal-erba' tirjieħ tad-dinja ftejt hawn li qatt ma semgħu b'Carlo Acutis, mod speċjali Kattoliċi bħalna, saret mezz għalih ta' evanġelizzazzjoni. Mhux hekk biex iwassal lil Ġesu. U fuq kollox Carlo Acutis għamel mewta ta' qaddejs, eżisħuti fl-età tant żagħżugħa ta' 15-il sena, eżisħuti.
U allura jallimna Carlo Acutis li l-Ewkaristija hija garanzija ta' ħajja bla tmiem. U dan huwa s-suġġett tal-lum. Ma naraw tlieta kemm hu sew kif nżommuhom f'moħħna. L-Ewkaristija tagħmilna ħaġa waħda mal-akbar ħabib tagħna li hu Ġesu. L-Ewkaristija stejl ta' ħajja minn l-imħabba u l-Ewkaristija garanzija ta' ħajja bla tmiem. Eżis ħuti, naħseb li ma nkunx nesaġġera li ngħid li kull wieħed u waħda minna l-iktar ħaġa, l-iktar biża li taffettwana fil-ħajja tagħna hija l-biża tal-mewt. Aħna bnedmin ħajja, mimlijin ħajja u nixtiequ ngħixu. U allura l-mewt beżżana hija normali li l-mewt beżżana, eżis ħuti. Però min-naħa l-oħra m'hemmx ħaġa iżjed żgura mill-futur tagħna illum jew għada tittasal fuq kulħadd, eżis ħuti. U jkun iblaħ il-bniedem li jgħix fil-ħolma u xek li l-mewt ma ħadd iġi qatt. Ikun iblaħ. U ħafna bnedmin illum hekk jgħixu jgħixu daqs li kieku dak mhu se jasal qatt. Mentri dak huwa l-iżjed mument importanti tal-eżistenza kollha tagħna, mhux ta' ħajjitna. L-iktar mument importanti mhux biss mill-mument li nislu fil-ġuf tal-om sal-mument li mmutu, ma mill-mument li nislu sal-eternità. Għax eżis ħuti aħna meta tnissilna fil-ġuf ta' omna, meta Alla ħalaq ir-ruħ tagħna ma ħalaqx għal ftit żmien, ħalaq għal dejjem. U l-iktar mument importanti eżis ħuti f'dan il-vjaġġ li aħna jdulu ħajja x'inhu? U meta nidru quddiem Alla. Meta naraw il-verità kollha ta' ħajjitna. Meta nintebħu kemm ħabbna Alla b'imħabba infinita u kemm konna ngrati aħna u kemm inqasnieh bidnubietna u b'għamielna, eżis ħuti. Dak huwa l-iżjed mument importanti tagħna, ta' ħajjitna, tal-eżistenza kollha tagħna. U allura x'jagħmlilna kuraġġ? Eżis ħuti, x'jagħmlilna kuraġġ? Quddiem ir-realtà tal-mewt, x'jagħmlilna kuraġġ? Dak il-mument x'ħan nidru quddiem Alla, xejn u xejn u xejn, eżis ħuti daqs l-Ewkaristija ta' xejn u xejn u xejn daqs il-quddies eżis ħuti. Sant'Irenew qaddis kbir tal-Knisja tal-bidu tafu x'kien jgħid hekk ara. Kif jista' l-ġisem tagħna li jirċievi fih u x'hekk mhux biss dak li huwa ħaj, jiġifieri l-Ġesu li huwa ħaj fl-Ewkaristija, iżda jirċievi fih l-għajn tal-ħajja, jiġifieri dak li jagħti l-ħajja. Kif jista' dan il-ġisem jibqa' skjaf tal-mewt? Kif jista' dan il-ġisem tagħna li nżeret fih il-ħajja jispiċċa fix-xejn? Eżis ħut il-ġisem tagħna jispiċċa iva, però mhux aħna. Il-mument tal-mewt ifisser li aħna noħorġu mill-ġisem tagħna, inħallu l-ġisem tagħna bit-toqol kollu tiegħu, bil-miżerja kollha tiegħu, bid-dnub kollu mċappas miegħu, inħalluh warajna biex jitmermer fit-trapp. Imma biex aħna u xek ngħaddu għal ħajja ta' dejjem li Alla ħalaqna biex inkunu fit-tħaddina tiegħu għal dejjem. Però noqogħdu attenti, eżis ħuti, ma ninsewx ħaġa. Il-ġenna ma tfissirx biss li Alla jħaddanna għal dejjem, tfisser ukoll li aħna naċċettaw li nħaddnuh għal dejjem. Ma ninsewx l-Alla ħadd daqs Alla m'għandu rispett lejn il-libertà tagħna. Alla mhux biss iħobbna u iħobbna b'imħabba bla qies, ma rridu nkunu aħna li nħobbuh u naċċettawh. U fl-aħħar ta' ħajjitna rridu nkunu aħna li nħaddnuh għal dejjem eżis ħuti wkoll u jħaddanna u jkun irrid iħaddanna. Imma niftakar darba ġrajja. Darba minnhom snin ilu kont f'pajjiż ieħor u niftakar mort inżur xi ħadd persuna u dan sibtu fil-garax qed jagħmel xi xogħol. Hekk u mort noħodlu bideħ u kellu deħ maħmuġin u nfixel hekk. Ma rridx iħodli jdejja bideħ maħmuġin. Naħseb ħadd ma jieħu gost jagħmel għadejk u x'hekk. Allura ħsbu ftit. Meta aħna nidru quddiem Alla u ndunaw Alla kemm hu mħabba, Alla kemm ħabna u aħna nintebħu bid-dnub tagħna. Eżis ħuti kemm inħossuna skomdi li nħadnu l-Alla għal dejjem. U min jidħol għalina hemmhekk?
Ġesu u Ġesu biss, eżis ħutej. Ġesu li bid-dem tiegħu jaħsilna mid-dnub tagħna, eżis ħutej. Ġesu bid-dem tiegħu inaddafna. U kif aħna illum, eżis ħutej, kif nistgħu aħna llum insiru ħaġa waħda ma' Ġesu? Il-quddiesa l-ewwel qabel kollox, eżis ħutej, il-quddiesa. Wara kif eżis ħutej forsi f'din ħajja l-effett tal-quddiesa narawh ukoll ta' fil-ħajja tagħna. Huwa moħbi ħafna minnu għalina. L-effett tal-quddiesa narawh fl-aqwa tiegħu dak il-mument, eżis ħutej ta'. Dak il-mument li jiena nħossni midneb quddiem Alla, imma li nħossni li jiena aċċettajt li Ġesu jaħsilni b'demmu fil-magħmudija tiegħi, fis-sagrament tal-qrar u s-sagramenti l-oħra, u mod speċjali fil-quddiesa, eżis ħutej. Xi grazzja kbira hija l-quddiesa, eżis ħutej, xi grazzja kbira. Dan li ser ngħidu llum, eżis ħutej, huwa importantissimu. Għaliex? Mhix tema din tal-lum li għandha tnikkitna ta' għax nafu li għandna mutu. Ovvjament ħadd ma jieħu kost ir-realtà tal-ħajja li tittasal fit-tmiema. Iżda għandha tfarraġna u għandha tfakkarna li eżis ħutej li l-ħajja tagħna ma tintemm qatt. Il-ħajja fuq din l-art tintemm, imma aħna ma nintemmux. Hija tema li għandha timlina b'ferħ spiritwali, bil-kuraġġ, għax trid tikkonvinċina li aħna qed ngħixu l-ħajja ta' dejjem. Iva eżis ħutej ta' il-ħajja ta' dejjem ma tibdiex mill-mument li mmutu, inkunu boloħ jekk naħsbu hekk, il-ħajja ta' dejjem bdiet mill-magħmudija tagħna. Kien dak il-mument li fih il-ħajja ta' Ġesu u l-ħajja tagħna saru ħaġa waħda. Ġesu tafu għaliex tammet fil-Ġordan. Il-poplu kien jersaq jitammet fil-Ġordan u jistqar b'nubietu. Ġesu ma kellu l-ebda dnub x'jistqar. Ġesu jinżel f'dak l-ilma tal-Ġordan, għax dak l-ilma tal-Ġordan kien mobbi mtaqqal bid-dnub tal-bniedem, bid-dnubiet tagħna l-koll. U Ġesu jinżel f'dak l-ilma biex jieħu fuq id-dnub tagħna, biex imbagħad jeqret id-dnub fuq is-salib, eżis ħutej, jeqret id-dnub fuq is-salib. Ġesu jinżel f'dak l-ilma mhux biex l-ilma jqaddes lilu, Ġesu ma kellux bżonn dak, biex huwa jqaddes l-ilma biex aħna ninżlu f'dak l-istess ilma fil-magħmudija tagħna u l-ħajja tiegħi u tiegħek u ta' Ġesu isiru ħaġa waħda, eżis ħutej. Allura din l-importanza tas-sagramenti tal-Knisja. Li l-ħajja l-mewt u l-qawmin ta' Ġesu għal bnedmin tad-dinja kollha ta' kull żmien mill-bidu sal-aħħar għandhom importanza tant kbira li aħna ma nistgħux nifhmuha. Li mingħajrhom il-ħajja tagħna tisfuma fix-xejn, eżis ħutej. Li mingħajrhom aħna ma ngħidux nafuha l-koll li d-dinja ma timlilekx qalbek, li l-flus tad-dinja ma jagħtu sens lil ħajtek, mingħajr Ġesu konna nkunu kundannati li ngħixu ħajja bla sens. Li ngħixu ħajja li nafu ħadd tispiċċa fix-xejn. L-annimali tal-inqas forsi ma jafux, ma nafux, imma aħna konna nkunu nafu li nagħmlu 4 jiem ta' il-ħajja minn jaslaleb u nispiċċaw fix-xejn. Dik kienet il-ħajja tagħna mingħajr Ġesu. Walla tant ħabna li bagħat lill-ibnu biex ibati u jmut għalina. U mill-imwiet għalina eżis ħutej. Però kieku Ġesu ma tagħnix l-Ewkaristija, kieku Ġesu ma tagħnix is-sagramenti, kif kont nista' jiena li qed ngħix illum is-sena 2025 il-ħajja tiegħi illum issir ħaġa waħda mal-ħajja l-mewt u l-qawmin ta' Ġesu li jgħix f'pajjiż differenti u 2000 sena ilu, kif jista' jkun? Iva, dan jista' jkun, eżis ħutej. Dan jista' jkun bil-qawwa tal-Knisja li waqqaf Ġesu. Dan jista' jkun bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li bagħat Ġesu fuq il-Knisja. U Ġesu lill-Knisja ta' l-għodot meħtieġa biex twassal din il-qawwa tiegħu, din il-grazzja tiegħu, din il-ħajja tiegħu satru fl-art u sal-aħħar ta' żmien. U dan jagħmlu bil-kelma tiegħu fejn Ġesu fil-Knisja għadu sal-lum ixandar il-kelma tiegħu u bil-qawwa tal-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu fl-Ewkaristija, eżis ħutej, mhix xajta ta' mhix xajta x'inti qaf taħseb tgħid. Hija xi ħaġa tal-għaġeb, eżis ħutej. Kemm ngħidu sewwa meta nikkonsidraw il-5 misteru tad-dawl
u ngħidu meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Noqogħdu attenti dik il-kelma tifkira ma jfissirx sempliċement niftakru f'xi ħaġa tal-passat li ġrat 2000 sena ilu noqogħdu attenti għax ħafna drabi nistgħu niżbaljawha. Infatti ma ngħidx niftakru ngħidu it-tifkira. Fil-lingwa tal-Bibja meta tgħid it-tifkira x'ifisser? Ifisser jien qed ngħix mill-ġdid dak li fl-istorja seħħ żmien ilu imma qed ngħixu issa daqs li kieku qed iseħħ issa. Infatti l-Ewkaristija mhijiex xi ħaġa nagħmlu aħna. L-Ewkaristija ma jagħmilix is-saċerdot. Is-saċerdot hu l-istrument f'idejn Alla biex permezz tiegħu l-ħobbs u l-imbejta bil-ħaq jiġu konsagrati u jsiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Eżisudi. Allura l-Ewkaristija xi ħaġa li Alla jagħmel għalina. Walla m'għandux żmien. M'għandux żmien. Allura l-Ewkaristija hija dak il-mod li bih jiena u int illum issa nistgħu nsiru ħaġa waħda mal-ħajja, il-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu iżjed milli kieku konna preżenti 2000 sena ilu, eżis ħutej. Għax dawk li kienu preżenti kienu jarawh biss. Bil-qawwa tal-Ewkaristija eżis ħutej aħna nsiru ħaġa waħda miegħu. Ħaġa waħda ma' din il-grazzja tant kbira li Alla jagħtina. Ninsabu fir-Ramdan. Qed nitħejjew għall-akbar festa tagħna, eżis ħutej, li huwa l-Għid. L-akbar festa tagħna, anzi eżis ħutej, noqogħdu attenti. L-Għid mhuwiex biss ma nistgħux nifhmu s-suġġett tal-lum mingħajr ma nifhmu x'inhu l-Għid. L-Għid mhuwiex biss l-ikbar festa tagħna fis-sens li huwa number one, imbagħad jiġi number two u t-tieni u t-tieni. Le, l-Għid huwa l-essenza ta' dak kollu li nagħmlu. Kieku Ġesu ma qamx mill-imwiet, kull festa li nagħmlu teatrejn. Kieku Ġesu ma qamx mill-imwiet, eżis ħuti kull festa li nagħmlu teatrejn. L-Għid huwa l-essenza ta' dak kollu li nagħmlu, eżis ħuti. U propju għax Ġesu qam mill-imwiet, eżis ħuti, x'ifisser mena li Ġesu qam mill-imwiet? Araw kif il-Għid ta' Ġesu jibda l-ħajjitna issa. Eżis ħuti. Allura fil-prattika l-Għid għalina l-insan għandu jfisser dan. L-Għid ifisser li Ġesu qam u rebaħ. X'jiġifieri rebaħ? Jiġifieri li t-tajjeb ara kemm jidher il-ħażen qed donnu jirbaħ fid-dinja tal-lum. Għax Ġesu qam, it-tajjeb diġà rebaħ fuq il-ħażen u jolli kemm jolli rasu l-ħażen fid-dinja hija lajta ta' tal-lief li fl-aħħar mill-aħħar għad jiġi mument fl-istorja fejn il-ħażen jidher terlif għall-aħħar u t-tajjeb jidher rebbieħ għal dejjem. L-Għid ifisser li fil-battalja tal-ħajja mal-mewt ara kemm gwerer u ħażen qed jiġri fid-dinja, ara kemm il-bniedem iblaħ jażel il-mewt, fil-battalja tal-ħajja kontra l-mewt tolli kemm tolli ras għall-mewt u l-bniedem li jażel il-mewt eżis ħuti l-abort u l-eutanasja u d-droga u 100,000 ħaġa oħra. Il-ħajja hija diġà rebbieħa eżis ħuti u l-ħajja tittirbaħ fuq il-mewt, ir-rebħa tissir totali eżis ħuti. Fil-battalja tal-grazzja kontra d-dnub ara kemm jidher qed jolli rasu d-dnub fid-dinja. Tal-grazzja kontra d-dnub il-grazzija diġà rebbieħa għax Ġesu qam. Fil-battalja tal-imħabba kontra l-mibeda u l-gwerer u tant affarijiet korroħ oħra li jeżistu fil-ħajja, eżis ħuti, l-imħabbija diġà rebbieħa għax Ġesu qam. Mela fil-battalja tal-ikraħ dak kollu li jeżisti jikraħ fid-dinja kontra s-sabiħ, is-sabiħ diġà rebaħ għax Ġesu qam mill-imwiet eżis ħuti. Iva, jiena u int aħna ċerti, għandna nkunu ċerti għax Ġesu qam li t-tajjeb, il-ħajja, il-grazzja, l-imħabba, s-sabiħ huma rebbieħejn. Li fadalu li din ir-rebħa tkun kompluta fil-ħajja tiegħi u fid-dinja kollha u fil-bnedmin kollha. U dan kollu nistgħu ngħiduh propju għax Ġesu qam mill-imwiet eżis ħuti. Allura din ir-rebħa ta' Ġesu taslimna permezz tal-Knisja. Li għax irċiviet l-Ispiritu Santu din ir-rebħa tista' tasal għand il-bnedmin kollha
ta' kull post u ta' kull żmien u tasal l-ewwel qabel kollox permezz tal-quddiesa tal-Ewkaristija Ħuti. Xi grazzja kbira. Mela din il-grazzja ssir tiegħi u tiegħek illum, din ir-rebħa ssir tiegħi u tiegħek illum, Ħuti, jekk naċċettawha minn idejn Alla. Alla ma jbellaħħinniex, kif qedtilkom fil-bidu Alla għandu rispett kbir lejn il-libertà tagħna, rridu nkunu aħna li niftħu moħħna u qalbna u ħajjitna u nilqgħu din l-imħabba tiegħu infinita l-Alla jagħtina Ħuti. Allura Ħuti, meta jien u int kull meta nieħdu sehem fl-Ewkaristija, Ħuti mhux minn fuq it-televiżjon jew ir-radju jekk nistgħu, min ma jistax iva. Imma min jista' Ħuti nkunu preżenti fil-Knisja, min jista' nagħmlu ħelitna. Aħna nkunu qegħdin verament ngħixu din it-tama tagħna, din hija t-tama. Dan huwa is-suġġett il-Papa ddedika s-sena tal-Ġublew għal din it-tama tagħna. Mela f'din id-dinja ta' dlam li qed ngħixu fija aħna għandna nkunu bnedmin ta' tama, propju għax nemnu li Ġesu qam. Aħna għandna ngħidu jiena nemmen fit-tajjeb, nemmen fil-ħajja, nemmen fil-grazzja, nemmen fil-mħabba, nemmen fis-sabiħ. U rrid ngħixhom dawn għaliex jiena konvint li jolli kemm jolli rasu il-ħażen, tolli kemm tolli rasa l-mewt, tolli kemm tolli rasa jolli rasu d-dnub, il-mibeda, din jgħajta tal-lief. U jekk jinnażel it-tajjeb, jekk jinnażel il-grazzi, jekk jinnażel l-imħabba, jekk jinnażel il-Ġesu, u nsir ħaġa waħda miegħu fl-Ewkaristija, ngħaddi kemm ngħaddi minn tluħ minn żol tal-ħajja, naffronta kemm naffronta problemi, Ħuti fl-aħħar mill-aħħar hemm tistenni nirrebħa. Hemm tistenni nirrebħa ta' Ġesu. Mela jekk ingħaddi l-esperjenza li mmut ma' Ġesu għad-dinja u ngħix miegħu u x'hekk fl-aħħar mill-aħħar hemm tistenni nirrebħa totali, Ħuti. Għal min jemmen f'Ġesu jsir ħaġa waħda miegħu fl-Ewkaristija, fl-aħħar mill-aħħar hemm il-ħajja, hemm dak li sabiħ u x'hekk Ħuti. Min-naħa l-oħra Ħuti, aħna nafu wkoll li jekk aħna nażlu d-dlam, jekk nażlu d-dnub, jekk nażlu l-mewt, jekk nażlu l-ħażen, jekk nażlu l-ikraħ, ingawdu kemm ingawdu l-ħajja, ikollna kemm ikollna flus, ingawdu kemm ingawdu pjaċiri tad-dinja, fl-aħħar mill-aħħar Ħuti hemm tistennina t-telfa ta' nitilfu kollox Ħuti. Fl-aħħar mill-aħħar aħna ħanispiċċaw tal-liefa. Din hija ċara. Dan huwa s-suġġett tal-lum. Huwa minħabba dan li Carlo Acutis quddiem ir-realtà tal-mewt żgura ma qatax qalbu kien imli tama għax jaf li wera jisaq lejn xi ħaġa sabiħa anzi lejn il-milja ta' żbuħija, lejn il-milja tal-ħajja, lejn il-milja tal-grazzja, lejn il-milja tal-imħabba, lejn it-tħaddin eterna ta' Alla Ħuti. Mela aħna li nieħdu sehem fl-Ewkaristija Ħuti ngħixu ħajja ta' tama. Huwa dan li jgħix beatu dal-waqt kalla jrid Carlo Acutis, dal-waqt għaddejs Carlo Acutis. Huwa dan li aħna msejħin li ngħixu aħna Ħuti ta'. Iva, it-tama tagħmel differenza kbira fil-ħajja tagħna, fl-għażliet tagħna ta' kuljum. Mela San Pawl jgħidilna kieku Ġesu ma qamx, firħa kienet tkun il-fidi tagħna u hekk ukoll aħna ta'. Jekk ma nemmnux la tridu nqumu u nkunu ma' Alla għal dejjem, jekk ma nemmnux fil-ħajja eterna, jekk ma nemmnux fir-rebħa tal-ħajja, fir-rebħa tal-grazzja, fir-rebħa tal-imħabba Ġesu qam, jekk ma nsirux ħaġa waħda ma' dal-misteru fl-Ewkaristija, Ħuti il-ħajja tan-nisran issir impossibbli kma ngħixuhiex il-ħaġa. Mela meta jien nażel it-tajjeb, meta mbagħti biex nażel dak li minni Ġesu għax irrid ngħid lili lin-nifsi. U nwarrab dak li trid id-dinja x-xitan jittentani ta' jersaq jittentani u xejdli. Issa ser tibqa' ħajtek kollha hekk jgħidli x-xitan. Ħatibqa' sejjer ħajtek kollha hekk. Jien x'għandi nwieġbu? Mhux l-erba' tiem ta' din l-ħajja. Mhux malajr jgħaddu l-erba' tiem tas-sagrifiċċju. Però hemm tistennini il-milja tal-ħajja, il-milja tal-imħabba. Hemm tistennini dik il-ħajja
femmemx iżjed batija, femmemx iżjed nob, femmemx iżjed mewt, femmemx iżjed dak kullu li wikraħ ta' din id-dinja. Hemm tistennini tħaddina tal-missier li timlieni bil-grazzja, li timlieni bil-mħabba, timlieni b'dak kullu li jusabih għal dejjem iżda sħuti. Nemnuħ aħna dan, iva sħuti, l-Ewkaristija hija l-garanzija tal-ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu, illum bil-qalb nixtiequ ngħidulek grazzi. Grazzi tal-li battinna l-Ispiritu Santu, grazzi li permezz ta' dan id-don int stajt tibqa' magħna fl-Ewkaristija. Enna ħalli qatt ma naljenaw ruħna b'dak li għaddi, iżda norbtu qalbna biss miegħek. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Eżis hu tixtaq nispiċċa minna tkellemna fuq dawn it-tlet punti u xek. L-Ewkaristija laqa insir ħaġa waħda mal-akbar ħabib li huwa Ġesu, l-Ewkaristija stejl ta' ħajja minn l-imħabba, u l-Ewkaristija garanzija ta' ħajja bla tmiem, garanzija tal-ħajja ta' dejjem eżis ħuti. Issa baqanna darbtejn oħra kalla jrejt li sa nieħdu l-ewwel parti tal-Ewkaristija, dik ngħidu l-liturġija tal-kelma nitkellmu fuqha, u mbagħad l-aħħar waħda nieħdu t-tieni parti tal-quddiesa l-liturġija tal-Ewkaristija u nitkellmu fuqha. Nixtieq nispiċċa billi ngħidu tliet Ave Marijiet lill-Omna Marija ta' Pinu. U kemm nixtieq minn qalbi noffruhom għal dawk ħutna Maltin Mawċejn li abbandunaw il-quddiesa. U nitolbu li nkunu strumenti aħna biex nresqu oħrajn lejn il-quddiesa żżħuti. Ma jistax ikun hemm, ma nistgħux nkunu missjonarji ikbar eżżħuti minn li nagħmlu ħilitna biex nresqu oħrajn ħajduqu il-kobor isbuħija ta' dan is-sagrament tant għażejs eżżħuti. Għalhekk nieħdu bħala impenn mhux illum biss. Li nitolbu nagħmlu xi sagrifiċċju. Meta jinqala xi salib fil-ħajja, naħseb għandkom xi kurċifiss sabiħ id-dar ħares lajh. Għidlu Ġesu minn is-sangega, da s-salib nofrijulek għal dawk li tbedu mill-quddiesa biex terġa' tressaqhom lejk. Ħanofru dak tliet Ave Marijiet lill-Omna Marija biex tkun li tressaq lil dawk il-ħafna li tbedu mill-quddiesa terġa' tressaqhom lejn Ġesu bina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nawguralkom il-jum it-tajjeb.